F'dinja dominata minn teknoloġija u gadgets, il-kontroll tal-mezzi teknoloġiċi saret prattika kważi awtomatika. Iżda x'jiġri f'każ li individwi kollhom ħiliet limitati fil-movimenti tagħhom. Huwa proprju dan l-iskop li qed jindirizza l-proġett Smart Keys, riċerka li qed titfassal minn tim ta' inġiniera bażati l-Università ta' Malta ma' persuni speċjalizzati fil-biomedika. L-inġinier Kenneth Camilleri qal li sistema innovattiva jissegwi b'mod kontinwu l-movimenti ta' għajnejn l-utent biex ikunu żviluppati gadgets u għodda teknoloġiċi li jitħadmu b'sempliċiment ħarsa. Spjega li wara ssir analiżi ta' movimenti speċifiċi tal-għajnejn, is-sistema tattiva b'mod awtomatiku għattu funzjonijiet li huma assoċjati mal-kontrolli. Fis-suq din it-teknoloġija ma teżistix. Dan huwa dawn l-idejat huma eżistenti fir-riċerka u kif qedlek li kulħadd fid-dinja kollha hemm min jaħdem f'dan affarijiet, però aħna qegħdin f'pożizzjoni vantaġġjata ħafna il qudiem ħafna f'din it-teknoloġija. It-teknoloġija li qed nużaw hija sinjal li qed nieħdu minn madwar l-għajnejn, mhux permezz ta' kamera, fejn inkunu nistgħu nużaw din sistemi bħal dawn, però it-teknoloġija mhijiex eżistenti f'prodott kummerċjali, nittammaw li dal-proġett iwasalna pass ieħor viċin għaliex inkunu nistgħu nibnu dal-prototip propju f'Darbjorn fejn nies ikunu jistgħu jipprovawha. Marija Formosa, segretarju tal-ALS Malta, qalet li f'Darbjorn hemm jgħixu madwar 30 pazjent li għandhom l-ALS. Qalet li din it-teknoloġija ser tiffaċilita l-kwalità ta' ħajja tal-pazjenti u dawk kollha li jġarbu diffikultajiet biex iħaddmu funzjonijiet bażiċi. Dal-apparat ikun jista' jgħinhom jagħmlu dawn l-affarijiet funzjonabbli. B'hekk tonqos il-frustrazzjoni, iħossuhom iktar awtonomi u ntuhom dinjità. Is-Segretarju Parlamentari Keith Azzopardi-Tanti waqt konferenza f'Darbjorn f'Ħażebbuġ qal li l-inizjattiva dwar ir-riċerka tal-Smart Keys hija ffinanzjata minn parti ta' kullana ta' proġetti. Il-kol assoċjati ma' riċerka għalihom hemm allokati €1,500,000. Għalli lan ta' dawn il-proġetti huwa li jimbnew pontijiet bejn ix-xjenza u aspetti prattiċi ta' għajxin, bilan li jkun hemm titjib konkret fil-kwalità ta' ħajja tal-komunitajiet.